In-numru 1579 u l-Helpline Nazzjonali 24 sija kuljum fejn għadd ta' professjonisti joffru għajnuna lil dawk in-nies li jbatu mis-saħħa mentali. Pajjiżna il-ħidma favur is-saħħa mentali komplet tavvanza grazzi għal ħidma intensiva mill-Gvern fl-aħħar snin. Għat-tieni sena konsekuttiva, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela u l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono ndew programm ta' sezzjonijiet favur is-saħħa mentali. Il-Ministru saħaq li l-għannewlini ta' dawn is-sezzjonijiet u li jintbagħat messaġġ qawwi lill-pubbliku dwar kemm hu importanti li wieħed jieħu ħsieb is-saħħa mentali tiegħu u enfasizza kif il-Gvern se jibqa' jaħdem favur dan il-qasam biex bekk tintemm id-differenza bejn is-saħħa fiżika u dik mentali la darba tnejn huma essenzjali għall-bniedem. Qed nafsu ħafna fuq inizjattivi fil-komunità sabiex is-soċjetà tagħna taraf li hemm l-isfida tas-saħħa mentali u sabiex is-soċjetà ssir aktar reżiljenti biex nevitaw problemi. Din hija xi ħaġa importanti immens. Wieħed ta' min jinnota li l-kura ta' problemi ta' saħħa mentali hija effikaċi u effiċjenti ħafna. Ġifieri il-persuni li għandhom problemi ta' saħħa mentali m'għandhomx jaqtaw qalbhom milli ifittxu l-għajnuna. Il-President Spiteri de Bono qalet li b'dawn is-sezzjonijiet ta' tarif wieħed jieħu ħsieb il-benessere ħolistiku tiegħu hekk kif il-mental well-being ukoll huwa essenzjali għal fejqan. It-tarif jibqa' u dik l-opinjoni personali tiegħi l-iktar ħaġa importanti. Għaliex? Għaliex ikisser l-istigma. U t-tieni jagħmlilna kollha kemm aħna konxi illi għandna nkunu on the lookout għal ċerta simptomi ta' mart mentali bħalma nkunu on the lookout għal simptomi ta' mart fiżiku. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ta' professjonisti li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali fosthom il-kap eżekuttiv tas-saħħa mentali Rosien Camilleri. Camilleri spjegat li se jiġu organizzati workshops favur aktar għarfien dwar is-saħħa mentali kif ukoll żjarat firħura u bliet f'pajjiżna u fid-djar biex issir dikjarazzjoni b'saħħitha li għandha titqies bħala priorità f'ħajjitna.